Tlesta l-proġett ta' Via l-Avjazzjoni li permezz tiegħu din it-triq ewlenija bejn il-Gudja u Ħalluqa issa għandha korsi oħra l-karozzi flimkien ma' korsija apposta ċiklisti. Dan il-proġett b'investiment ta' €900,000 beda fis-sajf u l-korsija ġdida nfetħet ix-xahar li għadda. Permezz ta' din il-korsija li naqdet mal-bypass lane, is-sewwieqa li jkunu ħerġin mill-mini ta' Kirkop jistgħu jibqgħu għaddejjin dritt lejn Ħalluqa mingħajr ma jduru mar-roundabout ta' maġemp l-ajruport jew jibdlu minn korsija għal oħra fi Via l-Avjazzjoni. Dan wassal sabiex il-ħin tal-ivvjaġġar bejn il-mini ta' Kirkop u Ħalluqa fis-sigħat ta' filgħodu nnaqqas bi 73%. Flimkien ma' titjib li sar is-sena li għaddiet meta nbnew mill-ġdid ir-roundabouts tal-ajruportu ta' Ħalluqa, it-tielet korsija fi Via l-Avjazzjoni issa ħolqot rotta li tiqpa' għaddejja b'inqas diffikultajiet mill-mini ta' Kirkop sa Ħalluqa fost inħawi oħra. Permezz ta' dan il-proġett fit-tarf ieħor ta' Via l-Avjazzjoni iddaħħal ukoll ftuħ ġdid ta' roundabout ta' Ħalluqa li twassal lejn triq San Tumas fid-direzzjoni ta' Ħalqormi lejn iċ-ċentru ta' Ħalluqa jew lejn triq il-Kunsill tal-Ewropa fid-direzzjoni ta' Santa Luċija u Raħal Ġdid. Il-proġett ta' Via l-Avjazzjoni tlesta fil-jiem li għaddew jinkludi wkoll korsija roti, bankina ġdida u daħli taħjar għal karozzi tal-linja. Intant Infrastructure Malta ħarġet sejħa l-offerti biex tibni wkoll pont ta' 34 metru li jaqsam iż-żewġ karreġġjati ta' din it-triq ħalli jkun aktar faċli li wieħed jivvjaġġa bil-mixi bit-trasport pubbliku jew bir-rota.